In-nomi jerġgħu jinqasmu f'żewġ kategoriji. Jista' jkollna nomi komuni kif ukoll nomi propri. X'inhi d-differenza? Fil-waqt li n-nomi komuni huma n-nomi kollha li semmejna ftit qabel bħal karozza, kelb, attus, pjanta, ġid. In-nomi propri huma l-ismijiet kollha daw in-nomi komuni u għalhekk jibdew b'ittra kapitali. Ħansemmu xi eżempji. In-nomi komuni u n-nomi propri li għedna jinqasmu f'erba' kategoriji: annimali, postijiet, persuni u oġġetti. Annimali, ejja nġibu eżempju ta' nom komuni. Annimali jista' jkun kelb. Il-kelb tiegħi jismu Fido. Fido tibda b'ittra kapitali għax hija isem. Mela huwa nom propju. Postijiet. Isem ta' ġnien. Bħal Romeo, Roman. Li huwa ġnien li nsibu f'Santa Venera li hija wkoll nom propju. B'hekk jibda b'ittra kapitali. Isem ta' persuni bħal Om. Om li jisimha Marija. U peress li huwa isem jibda b'ittra kapitali. U oġġetti. Karozza. Karozza tista' tkun ta' ħafna tipi. Eżempju, karozza Ferrari. Tibda b'ittra kapitali. U inċ ismek. Ismek ukoll huwa nom propju.